Għal 7 ijiem it-tfal jistgħu jgawdu minn programm estensiv ta' attivitajiet kulturali fil-Belt Valletta. Dan b'sessjonijiet li jvarjaw minn ċirku, play fuq l-anoressija u ċelebrazzjonijiet mużikali fost oħrajn. F'dik li se tkun il-5 edizzjoni tal-Festival Zigużajk, l-espressjoni artistika u kulturali ta' tfal se tiżżewweġ ma' dik taż-żgħażagħ. Madwar 16,000 tifel u tifla huma mistennija li jattendu u jaraw xi waħda mid-29 il-produzzjoni minn 12 il-pajjiż differenti, dan bejn is-16 u 22 ta' Novembru. Id-direttur artistiku Tony Attard spjega kif Zigużajk se jkun marbut mat-tema tal-Commonwealth. Persi wkoll li żmien viċin ta' ċogem, it-tfal ukoll ikollhom l-opportunità li jċelebraw dan il-mument importanti. U qegħdin nżewqu aktar din iċ-ċelebrazzjoni permezz ta' mużika li għandna f'kollaborazzjoni ma' organizzazzjoni importanti li tippreżenta mużika minn madwar id-dinja, kif ukoll l-idea ta' diversità kulturali li hija preżenti fid-diversità ta' xogħlijiet u fil-ġeneri differenti li l-festival jippreżenta kull sena. Attard spjega kif dan il-festival kiber fi pjattaforma kreattiva u sa issa la' awdjenza ta' madwar 65,000 persuna. Dan il-festival se jsir taħt il-patroċinju tal-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu. Michelle Muscat spjegat kif hija bħala om tħoss li dan il-festival mela l-vojt li hemm fil-kultura billi jiffoka direttament fuq it-tfal. Waħda mill-aktar affarijiet fil-ħajja li hija sabiħa u li ta' min japprezza hija l-arti u l-kultura. U għalhekk proġetti bħal da Zigużajk huma importanti ħafna biex jgħinu anke lilna l-ġenituri biex lillu liedna fil-ħajja tagħhom intuhom dak ukoll dak il-ftit attenzjoni fuq dawn l-affarijiet biex kemm jista' jkun ħajjithom tkun ibbilanċjata. U għalhekk minn hawnhekk nagħmel appell lill-ġenituri biex kemm jista' jkun jattendu għal dawn il-festivals. Il-Ministru għall-Kultura u Imbonniċi fisser kif il-Gvern huwa impenjat ferm lejn il-kultura. Fil-fatt fil-budget kienu allokati 30% ta' aktar fondi xintefqu fuq dan il-qasam. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evaris Bartolo spjega kemm hemm bżonn li l-kultura u l-arti jkunu komplementari għax-xogħol akademiku li jsir fl-iskejjel u mhux jibqgħu jitqiesu separatament mill-bqija tas-suġġetti akademiċi.